Kif it-tnejn filgħodu komplit l-inkjesta pubblika dwar il-mewta traġika ta' Jean Paul Sofia, sar magħruf li l-Gvern waqqaf milli jidħlu fis-seħħ regolamenti ġodda għall-industrija tal-kostruzzjoni, proprju ftit ġimgħat biss qabel l-elezzjoni ġenerali tas-sena li għaddiet. Dan sabiex il-Gvern ma jkollux inkwiet mal-kuntratturi. Dawn il-fatti ġew żvelati mill-avukat Jason Azzopardi meta taħt qal li kien proprju Ministru tal-Gvern illi qallu b'dan kollu. Saħaq li kieku dawn ir-regolamenti daħlu fis-seħħ Jean Paul Sofia ma kienx jitlef ħajtu, regolamenti li kienu l-istess bħal dawk li daħlu fis-seħħ dan is-sajf. Azzopardi qal ukoll li uffiċjal pubbliku kellmu dwar dokument li kien ippreżentat waqt laqgħa tal-Cabinet, memo li kien ippreżentat minn Aaron Farrugia u li jinkludi żewġ drafts ta' legal notices iffirmati minn Farrugia innifsu u Chris Agius dwar il-liċenzji tal-kuntratturi. Bl-avukat Jason Azzopardi jgħid li din kienet l-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna li ġie likjat memo tal-Cabinet. Fis-stess seduta l-Ombudsman Joseph Zammit McCain iddeskriva l-industrija tal-kostruzzjoni bħala Wild West u li hemm difett fis-sistema. Fix-xhieda tiegħu il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana ppreżenta lista twila ta' ċifri u dokumenti fosthom dawk finanzjarji kif ukoll dokumenti tal-OHSA. Meta mitluba l-informazzjoni relatata ma' kif jaħdmu l-entitajiet, Caruana qal li dik l-informazzjoni tista' tinkiseb biss mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Min-naħa tiegħu il-Ministru responsabbli mill-Industrija tal-Kostruzzjoni Stefan Zrinzo Azzopardi, meta kemm mistoqsi jekk hux kuntent bit-tmexxija taċ-Chairman tal-BCA, wieġeb li l-ħidma tal-Aġenzija hija waħda kontinwa u li sejra l quddiem, però fadal ħafna xi jsir. L-Awditur Ġenerali Charles De Guara staqsa dwar il-mod kif jiġu mħarġa l-ispetturi tal-OHSA. Kien hawn fejn Zrinzo Azzopardi jaċċenna li mhux responsabilità tagħhom li jimmonitorjaw jekk ix-xogħlijiet humiex konformi mal-pjanta tal-kostruzzjoni. Kif dan huwa xogħol il-BCA, filwaqt li huwa kompitu tal-perit li jiċċekkja jekk ix-xogħlijiet humiex isiru kif suppost. U proprju f'dan il-punt Zammit McCain stqar li pajjiżna għandu difett fis-sistema kif kulħadd qed jistrih fuq l-awtoregolarizzazzjoni. Dan il-fatt relatat ma' responsabiltajiet tal-istituzzjonijiet u l-infurzar qatt ma ħareġ fl-inkjesta maġisterjali, propju għaliex ma kienx il-kompitu ta' dik l-inkjesta li tinvestiga l-operat tal-istituzzjonijiet u fejn dawn fallew. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi min-naħa tiegħu ammetta li hemm bżonn li jkunu eżaminati responsabiltajiet ta' dawk kollha involuti f'dan is-settur. Din l-inkjesta pubblika li qed titmexxa mill-Ombudsman Joseph Zammit McCain flimkien mal-Awditur Ġenerali Charles De Guara u l-Perit Mario Cassar kienet aġġornata għal ġimgħa 22 ta' Settembru.